din il-kustjoni tmur qoddim l-arbitru. U ovvjament qoddim l-arbitru sejdu żewġ partijiet. Eżatt. L-insurance u l-persuna xurjat magħha li kien involut fl-inċident. U l-insurance l-oħra u l-persuna li. L-insurance isma jidrux, jidru l- jidru l-partijiet biss, jew inkella jekk ikun self-tejm speċjali il-partijiet assistiti minn avukati. Ma normalment ma jkunux assistiti. Mill-insurance. Laqas minn avukati. Jien għajdu da jkun hemm dan il-punt fejn l-arbitru bat għaż-żewġ partijiet. U wieħed mill-partijiet ma jitlaqx. Xiġri? Jekk jibqa' ma jitrax, imbagħad l-arbitru jrid jiddiċiedi. L-arbitru jrid jiddiċiedi bl-informazzjoni li jkollu. U dan hu l-vantaġġ tal-wieħed mill-vantaġġi tal-arbitraġġ privat ukoll, bħal l-arbitraġġ mandatarju wkoll, li m'hemmx dawk il-formalitajiet kollha li hemm f'kawża fil-qorti, nistgħu nitkellmu fuq id-differenza bejnhom. Imma punt ieħor li ssemma, jiġifieri l-arbitru jista' jgħaddi għas-sentenza jekk jibqa' ma jitlax. L-importanti għall-insurance li s-sentenza tkun ibbażata fuq punti tal-liġi. Fuq punti tal-liġi. Jiġifieri l-aħħar darba jekk tiftakar dak li ċemplinna għallek għax l-arbitru qal fis-sentenza li qabel hekk kienu jinqata', hekk inqataw is-sentenzi, u dan appunt fundamentali li jorbot ħafna ma' dak li għadna fil-bidu ġol. Li mhux naħseb jien, imma jekk hemm il-preċedent, pereżempju, jekk sentenzi oħra inqataw hekk, il-qorti timxi ħafna fuq u da. U aħna da li nkunu rridu mingħand l-arbitru li jagħti sentenza skont il-liġi ċivili. Jiġifieri jekk hemm preċedent li diġà ġie deċiż każ bħal da, u dak kollak li orejtek jien meta orejtek il-driver's fault chart, dak hu mibni fuq is-sentenzi u d-deċiżjonijiet li ttieħdu fil-qrati fuq il-każijiet. Jiġifieri jekk inti għandek jien qed indur. U l-ieħor il-karozza ta' warajja qed taqbiżni. U jiena naħseb li għax qed jaqbiżni dak għandu t-tort. X'naħseb jien jew x'nixtieq jien mod x'inhi li jiġi deċiż fil-qorti huwa differenti. Jiena naqbel miegħek tagħhom perfettament. Dak hu li jorbu. Però xorta waħda jibqa' lid-dubju jiena x'ifimni dak li ddeċidiet il-liġi 15-16 sen ilu. Ma mhux bil-forsi applika għal-ċirkostanzi tal-lum, il-lum, it-traffiku s-divizje, għandek iktar regolamenti, għandek iktar dwal, għandek iktar naf kameras. Hemm affarijiet oħra li jistgħu jelbuhom il-dawk id-deċiżjonijiet li ħadet il-qorti. Il-ħin kollu tiġri, il-ħin kollu tiġri, jiġifieri il-każistika tiżviluppa il-ħin kollu. U ovvjament il-każistika, il-każi jiġifieri min ikun qed jiġġudika, daw ikun ewer tagħhom, ikun jaf bihom aħna lek. L-arbitri li jitqabdu normalment huma kollha arbitri li gawdu l-insurance, il-fiduċa tal-insurances, u għalhekk inti meta tmur għall-arbitraġġ privat, irid ikun hemm il-kunsens ta' kulħadd. Irid ikollu huma jafu b'daw l-iżviluppi li jkunu qed jiġru fil-każistika. Bonġu Charles, bonġu. Bonġu. Bonġu, kellimna. Bonġu, jiena kelli kar. Kelli kar fejn il-marra kienet qed niżla minn ġol karozza. Jalla taqajja barra u għaddit karozza u qabbit il-għalbieba. Ovvjament, imma għammet iġittort u saqet anka l-karozza, jinn mita jfaqet il-karozza u l-mara għaltelajja għan irranġaw u insomma l-mara għaltelajja law għaltax nirranġaw. U xin ġir ward ma tafax jgħamil l-sketch, għax jgħi saqet il-karozza t-sewa, morna għall-arbitru, meta morna għall-arbitru ċedet il-parti l-oħra, kif wasslet biex tixet il-mara, l-oħra b'kull darba tintervjeni u l-arbitru ddeċida li jkeċċi l-kulħadd il-barra. U aħna ħad nieru anke r-ritratti, issa fi kienet rilejn. Kienet rilejn. Plus hekk meta jkun hemm il-parking ma' l-bankina, ma ġieli ikun hemm dawk il-barra biex ma tturx magħhom ngħidu jien, ma nafx kif nispjega lui. Ma nafx jekk qed tifinni x'irrid ngħid. Ħana għajlek, Charles, ħu paċenzja bija. Inti għad li l-mara tiegħek kellha b'siqa barra mill-bieba u karozza oħra għaddiet il-għalbieba. U xejn, il-mara tiegħek weġġa' dal-każ? Le, ma weġġa' għax il-mara mbagħad taħlet tiġi ġewwa l-karozza. Qabdet ġewwa fil-karozza. Le għax ħsatni, x'inti semmejt punt illi la ma weġġaċċi. Poġġejtni sitwazzjoni sott li weġġa. Le, ma weġġax, ġast qabdet il-għalbieba għal kien hemm sensazzjonaliżmu. Sewwa Charles. Ma ġiex ma l-bankini fit-tar kikun hemm. Le, ma Charles, fuq paċenzi, asal għal-punt tiegħek, x'inti tirreferi dwar l-arbitru? Għax l-arbitru għaj minn it-teċida, bara din, l-ħsit il-karozza. Sawa,
U d-deċi da xorta kontrina din la ta' ebri karotza diġaħda naħseb mot jew ta' kwart in dittor. Ok, grazie Charles. Ok, grazie. Għanħdu l-Carmen u kol. Bonġu Carmen. Bonġu Carmen. Bonġu. Għajdinna. Mela, għandin istorsija fuq kasta accident li jammonta għalli l-ufgu bartaliri. Dan per eżempju traf tal-ġebel daħal fuq karotza kummerċjali. Sawa? Id-deċida li ma jħallas l-ekses. Il-traf tal-ġebel? Eħe, il-traf tal-ġebel. Sawa. U per eżempju biex naqtaf il-qasir insomma l-insurance tiegħu għax ma ħallas l-ekses. Ma għadha ma tix tindaħal, biċċajna anka qabbadna avukat aħna, ftaħna kawża. U sa sentejn sħaħ, għadna qatt ma derna l-qorti. Jista' jkun li xi ħaġa forsi tista' taqa' jew tintneta. Għax dak insemmilek kasta 26,000 euro jien. Ok, grazzi signor, interessanti li ħajjet li punti kont sa ngħidu jiena ma' Reno. Reno, min nispondu lil Charles Malajla. Nibdew bl-ewwel wieħed. Il-każ huwa tipiku ta' il-bieba miftuħa jew inkella infetqet waqt li kienet għaddejja l-karozza. Diġà għandek ħajkollok tnejn nies, wieħed qed jgħid il-bieba kienet miftuħa u l-ieħor qed jgħid il-bieba nfetħet. L-arbitru irid jiddeċiedi fuq dawn l-affarijiet. L-arbitru ma kienx hemm, kienu hemmhekk huma tnejn huma qed jgħidu kontra xulxin. L-arbitru irid jisma' li tnejn jara jaqbad xi ħadd li mhux qed jgħid il-verità jew jara l-ħsarat fejn qegħdin. Fil-kasta daw tant sema l-arbitru tafagħhom il-barra tnejn. Jara l-ħsarat fejn qegħdin jiġġudika bl-informazzjoni li jkollu. Imbagħad fejn ikun l-iktar probabbli se jiddeċiedi fuq il-bażi ta' probabilità. Ma jistax ikun hemm ċertezza assoluta kultant, jekk ma jkollux ċertezza jista' jiddeċiedi li ma jistax jiddeċiedi ta' minnu tort jew li għandhom biċċa kull wieħed mit-tort. Issa, il-kwestjoni ta' Carmen. Il-kwestjoni ta' Carmen, jekk hija eżattament, jekk ikunu każi komplikati, jekk mhuwiex każ li tmur arbitraġġ privat. Minn għalli hemm limitu din l-arbitraġġ. Imma dak huwa l-arbitraġġ mandatarju, għadna ma bdejniex nitkellmu fuq. L-arbitraġġ privat ma jaqbillekx tmur fuq każijiet ikkumplikati hekk, żgur. Le, il-każ li jkun beda l-qorti ma jistax jintesa, l-avukat tiegħek se jibqa' jħossiebek u se jibqa' iddawwal dak il-vantaġġ meta ma tkunx komplikat. Jaqbillek tmur f'arbitraġġ privat għax wieħed mill-vantaġġi li ma jkunx dak iż-żmien ta' tul, hemm ħafna inqas formalitajiet. Meta tidħol il-qorti hemm ħafna iktar formalitajiet u jtawwal. Mhuwiex il-każ li l-insurance ma tħallas imħabba l-ekses biss. Imħabba l-ekses l-insurance jekk ma tkunx ġabret l-ekses. U l-affarijiet l-oħra jkunu kollha f'posta, tħallas xorta. Xorta, minn għal ma tiġbor l-ekses. Jekk ikun hemm ekses ma jkollix il-klijent qed iżomma bil kif tkellimna. Probabbilment il-klijent ma jridx jagħmel l-ilment. Jew ma jridx jaċċetta tort, irid jiddiskutja fil-qorti. Xiġri b'każ. Jew iss kif qegħdin ngħidu, jew tmamlu daw in-nies. Jew tiftijam, jew il-qorti. Jow tiftijan fuq arbitraġġ privat, jiġru daw il-każijiet. Sekk inti nafa jgħan ngħidu ma tkunx kopert b'assigurazzjoni komprehensiv. U joħodlok da żmien kollu, x'tagħmel? M'hemmx tagħmel hekk jekk minn. Toqgħod tissaffar lajna. Tistenna sentej pereżempju ma' dejjem fimni, ma tistax timur taqbad il xi ħadd minnhom u tgħidlu rid il-flus bil-fors. Hekk inti il-parti l-oħra mhix qed kif għajtlek dikinhar, għalhekk vantaġġ li inti komprehensiv, għax inti tkomprehensiv. Et almenu il-gbir tijak sa' salvaħ. Issa jkollok xie affarijiet li qed titlifhom, imma almenu ma jkunux xi jkun l-ekses, forsi jkun il-non-claim bonus. Imma il-gbir, il-karozza almenu ħadd lura jekk inti insurance comprehensiv, u l-insurance qed tiġġieli da fil-qorti jekk hemm każ li għandha tiġġieldu jiġifieri. Qed tifhem? Ma tantx għandna ħin, però ħana millek mistoqsija fl-aħħar ftit sekondi li baqgħanna. Jista' jsir appell ma jistax. Fil-arbitraġġ mandatarju, jekk ikun mandatarju, li jussimili ħafna għal kawża fil-qorti. Sawa. Ma jistax isir appell ħlief fuq point of law. Irid ikun punt ta' liġi, per eżempju jien naf xi ħadd ma ġiex notifikat, meta suppost ġie notifikat. Hemm ħafna każijiet. Rarissimu li ikun hemm appelli, però anke hawnhekk fil-mandaġġ l-arbitraġġ mandatarju huwa bħal kawża fil-qorti. Bid-differenza jiġifieri inti wkoll ikollok ċans li tirrifjuta lill-arbitru, appell jista' jsir hemmhekk u sentenza hija titlu esekuttiv. Jiġifieri kwans li l-arbitru jagħti sentenza, int tritu ma tridx, anke jekk ma tidirx fil-qorti, anke jekk inti ma ridx tmur arbitraġġ mandatarju u lieħor dak lek, jekk kienet għad sentenza kontra tiegħek trid ħallas bil-post. Il-liġi tobbligak tħallas.